Wara li Robert Abela qam fil-Parlament it-tnejn filgħaxija biex jistqar li hu ma kienx beħsiebu jaqbes lil ħaddieħor u mhux se jieħu l-vaċċin qabel imissu, id-deputati tiegħu kważi kollha baqgħu ma weġbux għall-mistoqsija mibgħuta lilhom minn dan l-istazzjon dwar jekk kienux ħadu l-vaċċin. Għajr għal 6 deputati il-bqija tal-membri tal-Gvern, 30 b'kollox, baqgħu jinjoraw mistoqsijiet dwar jekk huma kienux ingħataw il-vaċċin bi priorità fuq ħaddieħor u jekk iva għaliex. Quddiem din il-pressjoni evidenti li qed iħoss fuq il-Prim Ministru Robert Abela għażel li jdawwar il-kanuni fuq il-Ministru tas-Saħħa Ġvieġbux għaliex dan tal-aħħar tlaqqam fil-waqt li Abela qal li mhux se jieħu l-vaċċin. Ma nħoss li għandi minħabba il-kariga tiegħi ningħata preċedenza. Interessanti il-fatt li Abela tkellem fis-singular għalih biss, mentri l-Oppożizzjoni hija maquda fuq din it-tema kif spjega fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Mhux talli qatt ma tlabna illi ningħataw il-vaċċin qabel illi għandu jingħata min ħaqqu, tal-lanqas irridu il-vaċċin qabel imisna. Intant kienu biss Mirjam Dalli, Clyde Karwana u Clayton Bartolo il-Ministri li fl-aħħar jiem għalulna li ma ħadux it-tilqima. Anke l-Whip Laburista Glenn Bedingfield wieġeb fin-negattiv fil-waqt li għall-emails tagħna wieġbu biss id-deputat Joe Mizzi u s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista. Joe Mizzi wkoll wieġeb fin-negattiv fil-waqt li Deo De Battista ikkonfermalna li hu ħadd tilqima l-istess kif ħada id-Deputat Prim Ministru Ġvieġbux.